sensazzjon nilqaqom dil-atmosfera enerġika tat-tfal għal STEM Summer Club. STEM Summer Club jitratta attivitajiet li għandu xaqsmu mal-xjenza, mal-teknoloġija, mal-inġenerija, mal-matematika. U din hija attrattiva fejn l-istudenti ta' madwar għadha u ta' tinsena, waqt li jkunu fis-summer school jiddorru jinbijaħna, ħin minnhom, parti minnhom, ġunata minnhom, jitalmu wkoll suġġetti li forsi fit-tradizzjoni tagħhom ma tantx huma tradizzjoni li ħobbi ġiet itgħallimhom, imma qed itgħallimhom b'mod differenti, hands-on, iktar tasal biex l-istudenti il-kuddim jaslu dik is-stream. Din l-inizjattiva qegħdin nagħmluha wkoll permezz ta' il-private institutions li qegħdin hawnhekk, illi qed jgħinuna volontarjament biex jieħdu u jgħallmu l-istudenti. Din l-inizjattiva hija parti minizjattiva wkoll li taħa taħt id-Digital Malta, l-Istrateġija Nazzjonali tal-Digital Strategy ta' Malta li kien il-lonċa l-Prim-Ministru Marzu, fejn bis-saħħa ta' initiatives li għaddejji min-naħħa ta' sezzjoni tal-MIFA li nsejħulha Digital Outreach. Qegħdin imorru fis-soċjetà u ngħinu innaqsu id-digital divide. Hawnhekk qed tagħmlu teknoloġija, tagħmlu tużaw il-matematika, però mod illi qed tiffiċi wkoll. Naħseb dan il-mod però tajba dawn suġġetti mhux veru boring, ma dawn suġġetti li wieħed jiġu fiċir